Daħal fir-raba' jum tiegħu il-Malta International Food Festival li qed jiġi organizzat bħalissa fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta. Dal-avveniment kulinarju qed jiġbed mijiet ta' Maltin u turisti li qed jerħula lejn il-kapitali sabiex iduqu ikel minn pajjiżi differenti fosthom dak Malti. Quddiem bankarella li minna jiġi offrut ikel Malti, Stefan Kakija, direttur ġenerali tal-Biċċerija Pubblika, tkellem dwar l-importanza li tingħata promozzjoni għal prodott tradizzjonali u fl-istess ħin dawk preżenti jaraw kif tista' tasal għal riċetti varji b'ingredjenti differenti. L-idea hija li nippromovu kemm prodotti tradizzjonali Maltin, pereżempju wieħed jista' jiġi hawnhekk u jduq il-mazzit, jista' jduq il-galatina li tinkludi fost l-oħrajn l-ingredjenti li għadna kemm inniedu żjed kmieni din is-sena li hija l-kirxa. Imma qegħdin inniedu wkoll din indowqu lin-nies li jżuru din il-fira internazzjonali tal-ikel hawnhekk fil-Funtana ta' Tritoni ġewwa l-Belt numru ta' prodotti li wieħed jista' joħloq fil-kċina tad-dar b'mod sempliċi billi jutilizza prodotti lokali. U għannota l-aktar prodott Malti li taqajjem interess fost it-turisti waqt dal-avveniment huwa l-mazzit. Interessanti li meta jiġu hawnhekk x'qegħdin jagħmlu. Qegħdin idduqu l-ewwel qed isaqsuna x'inhu. Mbagħad iqqabluh u nidħlu f'diskussjoni magħhom biex niddiskutu l-varjetajiet bej tradizzjonijiet kulinarji tagħna b'mod speċjali l-mazzit Malti li għal kontrarju ta' blood puddings jew bodens jew affarijiet oħrajn li jiġu prodotti fil-pjata tal-pajjiżi Ewropej. Tagħna huwa ħelu, huwa magħmul biċ-ċikkolata, bit-sokkor u bir-raisins aw il-żbiba illi allura jagħmlu prodott kompletament differenti.